음악을 들으니까 마음이 아파요. Segħu tal-kamra sportiva, nil-għakom għal-programmi għor ta' fil-kamra sportiva. Nisċċċċ nibda dal-programm billi nejdu proset l-avversarji għana Manchester United tal-rebħu il-Karabao Cup. Uwa achievement importanti għal għal Manchester United, murrajna u kolli minn duġe Erik Tenhak għamil trasformazzjoni totali fil klab ta' Manchester United. U kol il dawk il-segwaċi u supporters ta' Newcastle United, nejdu l-un proset em, li wara ħafna zmin, waslu kol f'tazza ta' Karabaw Kapp fil-finali xa u kol għal-kem til-fu rizultat kini l zmin li ma' jkunu finali tazza domestika tal-lik tal Inglis, tal-kompetizjoni Inglis, tal -ng skużawni. Il-lum -um, jiena ħankur għat nimparla unajt kemtejn fil-qosor plana li ziti għaj dwar il-loba li kellom il-Liverpool kontra Crystal Pellis, barra minn darom aktra minni din il-ġima fej il-Liverpool spiċċaw bil-rizultat ta' xejn bxejn li għawet nista unajtu li liverpool Tilfu l-okkazjon li jkomplu tal għajni klassifika b-mod konsistenti, em, li din il-draw għalija stajna kena xorta tim ħafna għal-kem forsi għafna għal midfield, kena tim xorta ta' Crystal Palace u asna mill-li nġibu l-skol favortana ġifiri jina għalija l-outcome tab xejb xejn u għad-dizappuntanti ħafna. Aparti minnek il-prestazzjoni kena għad tal-loba Liverpool Crystal Palace tistatajt waqt il-loba, li għet nara l-loba, wara li kon ġurnata xoħl u liverpool komplu jtuni dik il-nasa, komplu jtuni dik biex aktar faċli. Kienet l-loba t ħafna, seta kena rizultat ħafna ħjar, l-lajna forsi u kol rajna li kena il-Darwin Nunes, esu flok u labdiogo ġota, Um, Diogo Jota għal-kem uh, u għu plejta ħafna t-siba e t biex s-sakem jirġa jirkubra u stess għal-l-nessa kif għandu jilab l fil-Premier League, um, l l-oba kienet meta l fil-rebħata u kontra Manchester City u forsi dik s-sakem jistet nistawnejdu. Um, uh, li rridu jaddu aktar lob biex forsi n naraw naraw l-laqwa ta' Diogo jota. Barra minn kraina rajna l-kakpoj la' fejħi kien fil viċin li jiskuja, salah kien għet minn dawk il-players konsistenti għal-kem rajna li jinkollu jinżel jgħi fil-mitfilt fil-diviza għal-kem salah ma' dux jiskuja pala qabel etikun jemma t-tim. Nistaw li l-lum kienem xnija fej għalu li salaħ ma nidħlux fit champions League mhux ħajbqa' magħna. Abbas hemm l-aġent tiegħu mal-ewwel ċaħad dawla l-elkalazzjonijiet u qal aħna qatt ma parlajna fuq dawn l-affarijiet. Issa tejdu l-inti bħala supporter tal-Liverpool tixtieq li Muhammad Salah jibqa' hemm salaħ qed jikber hemm għandna bżonn ninvestu fit-tim. Ovvjament mhux ħanajt li xtiq jitla, però tkun ukoll hemmhekk jikla tkun okkażjoni għaklab tal-Liverpool fej they would have the opportunity to cash in to invest in other players. Iġifiri, e, u jazzit jara xħajġi fl-ħar tal-istagġunu, sija hija ħafna twila fil-karri tal-futbol, iġifiri għafajt jaf u jimbirlu, iġifiri d-na rawna għax ħajġri mil-kustjoni ta' salah. Nerġanet, għal-kem kienem xnija t lum fuq social media, specialment fuq Twitter, fejb de jgħidu li salah, emċans ma jibqax ma klabb tal-Liverpool, jek ma naddux għax champions League jitqabas ċaħat kollox ħana għaddu l-Liverpool għat ċemiz lik. Brizultati bħal daw bħal ma kena kontra Kristel Pellis għat kun aktar diffiċli jek nibqaw nġibu daw il-rizultati. Barra minna kena mitfilt komplementament differenti fej rajna l-Fabinjo u bajċet ix mabdewx, Henderson zan postu kejta kellu l rur u kena milner fej kien jgħat fin-nofs Mil-bidu tal-parti tal-niċċieqniet li jekk il-Liverpool u javvan saw u jamlu improvement fil-lop taħħom, Milner uwa player tajab li forse d-daħħal fil-axħar kwarta l-axħar oċħu minuta. Meta tkun ektar baħi l-lop, imma l-lum il-ġurnata Milner, madduġ dak il-player bħal qabel. Fil-nofs, idealmen zgullili, forsi meta right back, so-and-so, imma ma nistawx nipqaw, naħsbu f'daw il-players, u kifqal ħabib tijaj u Vince li jizomma liverpool dan il-midfield ħafna mill players iżempju foston Kejta u Milner u għamus probabli l-akħar staġun taħħom u jkolli għu għanaqbel miħu għal-kjem għax għabel l-loba siħbi għal-inna li ma jtisgħed mitfu television b'dak il-midfield ovvijament tittijom tijom ċans jilabu imma ma t-istax eħe t meta daw il-midfielders Taċ, istaġu li ġej ħajt il-qo il-problema n-bqonajdu fil-midfield u fil-fat għamilt il-backdrop ti għajfe klopp u fjera u fil-grup ti għajko bħajt kript fajt l omċajta ċajta għett l-om most probably għana raw għek fjera u xefejli bil-transfer market li ġej biex forsi naħdu fil-nofs. għax plers, għanzi għanna fil-nofs u n-investu u għal Issa, dawn d kif għan għamlu n-investu fil-plejers ġodda u hemm għatu kol, fostum għalon Fabrizio Romano fej il-Liverpool għaktarx għaj investu fil-ba plejers li t-nej minn nom jistawikunu fil-mitfiders. Għifirdu għara għu s-sef li ġeħi xħajġri. Għara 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 l-unika għara għara divisa għara fej, spiċċajna, għara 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 kol għara ċertu klubs uħra li huma għedin ma l-ewel erba, fosto Manchester United fej u kol spiċaw bl-skor dro, iġi ma' jfessirx li għaxġejna dro u totalment rizultat għazin, Kristil Pellis ma' tarridu jgħatu l-għoba jgħafu jkunu ta' teddi dal-avversari u nisban nisaw xukol il labna ewej mal-Crystal Pellis u nisċi u kol li Crystal Pellis dal-istagġun għanna żewġ punti Draw, home u away. ewej. ngħid aktar dwar il partita kienet partita, ovvjament li stajna nerbħu, pero s-sadum ħarsu l-qoddimuna u xħajġri fil-lop li mis li huma ferm diffiċli ta' wolfs li għadkun eħk minissaj jazbal ġodarna, għan ikon ferm għadna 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 fil għadna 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 l logħba kbira li tibda minn fil-ħodu tamlina d-denis supporters tal liverpool kullu nasaban sarieta l-loba na, l-ikbar loba, li loba fil-Premier League u l-ikbar loba fil league Ewropej queen... kontra Manchester United fej id-darba ħana mux għan labu fej ġowaw u li f'noblis li t-tnej maħħob imma ħan l-abu għan għu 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 darna. għu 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 li għu fil għu Ta' Liverpool li ġifiri għax palissa kif ta' fu jaffi ritorni konati, u ma' nafu xekkux ħajibda minna l-erba li ġejla kmana konati, u ħajibda forsi l-loba ta' kontra Manchester United ġifiri fuq wara jaffi konna l-erba ta' Trent Alexander għal-not konate u Virgil Van Dijk u Robertson nixċek nejdru komu kolli ta' bieħ ċekja, ma' l-Wolfs ħankun kun l-loba ħatkunna l-erba fit-tizata bil-lejl u kontra l-United ħatkun fil-ħamsa u nofsta fil-axija. Nisperaw li jirġa jirritorna l-ura dal-Winnunes, ma xoħwa u jgħat minn dawk il-pres għoddim li jgħat jgħamil differenza kbar. Predictions tijaj, Wolfs jgħek nilabu bil-potenzjal kollu tagħna għana etnara NRO u nġi firri skorta u jgħat bxejn u ovvijament l ta' kontra Manchester United dem jgħak għaxħamal u tittara li daw ma' zewċa verżari kbar ta' xurxin u tistatajt u għaw jgħat għal kem mawx il team tal liverpool imma u għawet mid derbis kbar li nistawna naraw ġifiri fil-sens ta' rivalita fl-aqwa ħames leaks ta' l-Europa u nistawna li liverpool Manchester United minn dem kienet partita ta' jibba ħafna. Nishti insemmi li sentajnilu konna d-dajim minn fazi simili. Fej dak l konna t-lifna darba minnu fl-fejkaq mal-United, marbaħna ġewwa darom u ġewwa darna konna ġejna droġi firri daw rizultati demu ma' predictibil u għiħet rritja esterna sadda kienar tal-loba xaħiġri. Nishtuq nejtu kolli ħatkun loba diffiċ li fis sens għapart il-wufs għat kun loba diffiċ li kontra l-United, fej pal-issa d minn forma tajba. U muħet niħu xej sorpris li għaddim minn dil-forma. Erik tenħak u wieħed mill-laqwa managers li għat ħanaraw għal-daw isni li ġejjini ġifiri. Erik Den Hakkera hija wahda min dawk li s supporters tal-United School għaj għawdu. Jiena l-lum għani għafaw, għal-pawza tar reklami u għaddu mba tal-ħabib tana Clayton iċċom bazammid biex jaddi l-analizi tiegħu fil-parti tal-li mil il-Milan kontra l-Atalanta bil-rebqa tat Grazie ħafna jurnu fil-wakalon, unara għum il lejl il-tajje fiftijaj mela nisti u anka u miex ovvijament jgħad għaw mat-tini s tort għara l-partita il-l-mila labna u rbaħna b-mot konvinċentissimu jo konvinċent maħk Sek, ek, għabżit li wetta jgħadna sek. Partita li bla storja t-istatajt bidu sal partita dominata mill Milan, l-Atalanta ma tawx xuttim U skont Pier Pardo, li ovvjament mux l-axħar wieħed li jifem fil-dinja tal-futbol, l-Atalanta għandhom 17 skorer differenti, tista timmaġinaw kemm il-ballu skorja daw. Ma għana ma li jellasta. Kenna r return għad peċirna raħal kemm ġit iza training session, għax kifet l-Atalanta ma pero kenna r return sabieħta ta' meġik Menjon bejn il-lasti, u kenna il fil-ground, għalġġa kimma jgħet l-ħarżewx l ta' Zlatan Ibrahimovic! Anki lajta tal-ground li liċkin kien diħe Zlatan t-abdekit keshkix. Dik il-ħagġa il-liċkin ġermano l-anzoni għal, Entra, koni numero undiċi, Zlatan! Nottis l-ground letteralment kollu, ja Ibrahimovic,

ma jela pof daqqa wahda fil-ground. Sabiha. Sabafna, ma il-gol, pero jasal iktar tard. Mil-bqija, ma jemxie najdu, Khlif, Tejo Hernandez jina lija aqwa player fil-ground il lum bil-fasċa ta' Captain għammel gol tal-bliħ, għal-kem jina ta' bħala autogol ta' musso, pero jinn nipqa lija lija il-gowa tal-eja li jinti ballun nizel ek min min jela per futbolista jefe maħjarri ballun taġiru nizel ek min arma mislar jaqla xut bi first kferstajme voli in, ma xut literalment naħseb li kikola qatil il-gowlar ġewiċu kini jitfaw l-isplarax tant kib saħtu da xut illi Jaħbat ma l-lasta, bħagġi l-ura bil-saxħa ġeri, u jitħol l-ura bil-saxħa, jaħbat ma mussu u jirġi jitħol fi xibqa, u ma daħġ bil-mod, pum, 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 biex tarkem kem saxħtu ġeri, daħġ din najdu. Ixxut, jaħbat ma l-lasta ġeri, jaħbat ma l-għal ħagġa, ġi l u jirġi fi xibka u jibqa b-saxħtu l-mallu. Għara xxut għala. Ma nafxie forsi opta jirne xilix t-għorax l-statistika, ta' kem kem saxħtu, ma naħseb illi bomba kienet veru gol bellezza. U għala il-partita reġa għattin roba konsekutiva Junior Messias. Illi fej soltu naqlalu illum lum ma l-ohra nfaru. La partita tajba ħafna, ġalni nsempel, meta tam taħt il-lasta ta' falbalnu fil-kurva, flok na bħini uħar, l-ohra għanajt fil-kurva. però bat patta wara, u patta għax muxax skurja bis, imman ka essenz, ma għax kien Ibrahimovic kellu l-ballun, Messias, mill-awel, mill-lemin, daħal għan-nofs. Bada diħal bil-modek, minnaw, biex tefmuna minnaw mill lamin bada diħal għan-nofs ek, għamotek għan-neveħ. Għan-nofs xelluk, għan-nofs tal-gram, tal-kaxa biex najdu ek, għek, din il-kaxa din najdu li uken fil-nofs. Xill li għaw, ra li għet jistanna l-ballon, u taħsin għalli għaw tipo għasmajna ħankunem. Bix ma li għaw għemis l-ballon, xup, mill-awel. U ovvjament messijas u għaple li jġri aktar minn mid difiżi tal-Atalanta, u mal-le kien jħeraċ musso, r-nexil li għax għaxet ovvjament ħarġ il-gowler u jantiċipax, pero messijas kien tajjeb ħafna, illi barra jantiċipax defensu, jantiċipax kell il-musso, u għelbu blisgabetto. Dik bieċib, għanajdu lek, dik li kelli jgħame ġiru. Ġiru kellu partita tajba ħafna, pero kellu fejis żewġ zewġ gowls faċli l-ewwel taqsima x-xuttija u marwali wara saba minuti u fit-tieni taqsima ixxut xutt flok am a prova u ta' prova jiċċipja u l-umma ħadu bsiru però se tgħidja u l-aħjar. Mill-bqija partita dominata mill-bidu sal-aħħar fl ebdaħin ħin mat li ħanfallu għax kienet tidher ċara. Illa il-partita kien ħaqna

għax sab diviza tal-blat. E, Mil-pija, man xi xlif kontentissimu għal din ir-rebħa u għal minn palla għax il-mina mxie labu tajjeb, nasib l-lum tajna risposta ir Irritornajna fit-tini post, għalla valja minna jannar dizastru, sad nat-tini, l-ewel u għan biex nħuħt minn taċ il-punt mumma seġu għat, pero k'nżommu t-tini post ikun staġun tajja bħafna għalina. Ovvijament, nipruvaw navvanzaw fit ċempis dik il-loba l-ingis. Jena mandi xiktar xinzidilkom, ħanala l-lejli t-tajja b-btijaj, għabennala pero nir-ingrazzja għemmet li sponsors tal-kamra sportiva, de Barberum, illi jisponsorja il-kull kull program u kull l-attivita li konna fil-kamra sportiva u barra minnek infakkarkom il-lissa il-program li jmiss u l-erba li ġej ħajkunaw markit kellem dwar Juventus Torino li se tintlab narri it tlieta li ġej. Però tkunu tafu ir-reazzjoni tiegħu l-erba' l-għada tal-partita. Sa tant nawgurakom il lejl tajjeb nittamma li tibqgħu b'saħħitkom u niltaqgħu nar is-sibt, nar sibt ma' ovvjament jien video jara s sibt imma jiena nagħmlu s-sibt wara Fiorentina Milan li ħankunu minn allea u kruniċ imma s-sanaraw. Il-milajtira bota jeb, għandi fiduċja fit Saharikom odejem forza Milan.